Missier li rebaħ każ il-qorti deskritt bħala rari jitkellem ma' One News dwar id-dbatija li għaddej minnha. Għal xhur twal kien imċaħħad minn bintu. Xi fisser għal missier li għamel 8 xhur jew ftit inqas ma jarax lil bintu tarbija li twildet is-sena li għaddiet? Huwa xokk, nifhem. Jiena bniedem uman illi kollok il-bintek taf li qiegħda hemm u ma tistax tmur għaliha. Għalija xokk kbir, għamil 9 xhur. Ngħix mal-persuna mal-om, wara 9 xhur dit-tarbija bdejt nisma' li mhijiex tiegħi. Il-qorti tat is-sentenza tagħha nhar-l-erbgħa semmet kif it-tarbija twieldet f'Ġunju tas-sena l-oħra u fuq iċ-ċertifikat ta' twelid l-omm għamlet missier mhux magħruf. Iż-żagħżugħ ħal każ għand il-pulizija u hekk kif l-omm baqgħet tirrifjuta li tirrikonoxxih bħala missier ħal każ il-qorti. Ħadd il-każ il-qorti biex jiena normalment ikolli aċċess, ovvjament biex ikolli aċċess għat-tarbija. Għax mibqija jiena kont deskritt bħala non father, jien ma kelli saħħa ta' xejn fuq it-tifla. Bħala parti mill-proċeduri legali l-qorti ħatret espert u meta għamlet l-analiżi tagħha konkludiet li l-missier ma kienx ir-raġel li fetaħ il-każ. Iżda eventwalment sar magħruf li l-omm qarqet bil-qorti. Għat-test tad-DNA ħadet it-tarbija ta' persuna oħra. Iddiżappuntajt ruħi u fis-sens jiena ma stennejtx illi t-tarbija mhix tiegħi, jien kont inħoss li t-tarbija hi tiegħi. Meta rriżulta dan il-qorti ordnat li t-test isir mill-ġdid u din id-darba ma kienx hemm erq. Minn hemmhekk imbagħad marret persuna oħra, biex jittieħed id-DNA bħal l-ewwel tarbija, l-omm tal-ewwel tarbija. Marret biex tieħu d-DNA tagħha biex it-tarbija żgur ma taqbilx mal-li hija tiegħi. U ovvjament ma taqbilx mal-omm propja. Il-qorti ordnat ukoll li s-sentenza tindbat lill-Kummissarju tal-Pulizija filwaqt li l-missier issa qiegħed jittama li jibda jgawdi l-bintu. Jien bħalissa kont qed naraħħa sa nofs it-tifla, il-qudiem suppost issa nżid il-ġranet.